ta' grazzi għal-ġest, ma jonqos li jmorru fl-aħħar pakkett li jagħlaq kollox is-sezzjoni ta' fotografija. Ovvjament miegħi għandi lill-Elisin. Elisin, dal-aħħar lilek qed naraw qarbilna ġino. Mara bliftit. Is-sezzjoni ta' fotografija tal-lum. Illum kienet ċi differenti, ħadna piċir ukoll nagħmlu għażlum. Fatt naħseb is-sezzjoni tal-lum, it-tim kollu. Kulħadd ħareġ b'idejat. B'idejat qiegħ nagħmlu dawn ir-ritratt tiegħek u ovvjament li konna barra f'dik il-kesħa kollha, jien minn hawnhekk nuqgħod nirringrazzja lil Kristin li ħin minnhom kważi viola. Viola, bdejt niddejja inti appoza, raċċis bdejt nejt imma miskina ħat inqasam. Le, man, ħaġa li kreativita mit-tim kollu, pero fl-istess ħin artistika u koll. Importanti u koll li l-modella trid tikkombina kollha f'daqqa. Kristina mhux l-ewwel darba li modella, tiġifieri tidher fiha. Hija professjonali ħafna wkoll, kellha figura naħseb adattata ħafna għal din. Il-kostum adattat, kemm il-makeup, l-istil tax-xar. Kollox, kollox. Fil-fatt Kristin kienet easygoing ħafna anke speċi kull poż anke jistess li tagħtina ċertu poses. Anke l-bardi tissapport. Fl-aħħar ħiġna riżultat naħseb li jixreq ħafna. Xar iktar spooky, naqar iktar. Illi li n-ninta s-soltu, mid-dik id-bissima fil-ritrat iktar. Jina naf zguli, inti xinġejta wek li tara dejjem bħal kull ġimgħa meta tasal sezzjoni ta' fotografija jkun hemm il-pakkett kollu lest. Kont taf x'inhu hija t-tema tal-lum, però ma kellekx idea it-tim kollu x'għamel. Ħadmu ħafna illum. Però l-ewwel ħaġa li wasalt hawnhekk mor dawra waqt ma' Monte Cristo biex naraw. Naraw x'nista' nsib. Fejn tista' ssib. Però naħseb huwa post li huwa l-ideali fejn kull ħaġa li konna ssib. Eżattament, sibna the right spot kull sessjoni li kena tul dan ix-xhur ġifieri. Darba kena xi ħaġa iktar dak it-skuk forsi iktar fil-ħamrija, aktar black biex niftehmu, iktar forsi dak. Huma bin ħadd naħseb sezzjonijiet bħal dawn li forsi ovvjament biex tagħmel sezzjoni bħal di aħna fil-programm ikollna sezzjonijiet totalment differenti, tajbin li mod speċjali tista' tagħmilhom il-familja kollha. Però bħallum hija kreatività mingħand it-tim kollu. Naħseb hija ideali wkoll viċin u għall-karnival meta inti qed tippreparaw. Għal kostum li aħna wkoll ħajkonna programma b'binatek sabiħ ukoll li wara li inti għandek il-kostum kollox ikollok ir-rikordju tas-sezzjoni ta' fotografija. Ġifieri qegħdin eżatt viċin ftit ġimgħa oħra wasal il-karnival. Ġifieri issib min jiġi bil-kostum għas-sezzjonijiet ta' fotografija bħal dawn. Hemm ġewwa x-tipi fehm ta' kostumi wkoll hemm dawk li huma forsi iktar live li jiddaħqu hekk. Dawn huma forsi iktar sexy. Dak it-tip iktar differenti, kostum mhux taraħ normali, mhux tas-soltu, mhux fadejt clown jew feri differenti. Però leħe, jiġu kemm tfajliet, kemm ġuventur, kemm tfal, ġifieri, xaġa li kulħadd naħseb jiena għandu kollu x'hekk. Elisin, jien nirringrazzjak tas-sezzjoni ta' fotografija llum wa parti lilek mat-tim kollu li ħadem kulħadd flimkien, però hawnhekk rajna l-filmat u biex xira issa naraw ir-riżultat tar-ritratti. Ġifieri il-filmat tax-xogħol kulħadd jaħdem hemmhekk. Ix-xogħol ovvjament il-prodott finali mhux hekk. Il-prodott naraw issa. Wara ser naraw lil Kristin mifsud ovvjament flimkien ma' Jess u ħanaraw l-esperjenza tagħha flimkien mat-tim Lux x'kienet għax nassigurakom li ma passritx li ħajkollha din il-ġurnata kif ukoll kemm make-up u xar dan l-istil. Ejja naraw flimkien. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night.